It-tfal fl-iskejjel għandu jingħatalhom frottu ħaxix li jkun frisku bnin għal saħħithom. Iddikjara dan il-Partit Nazzjonalista wara li ġenituri uraw it-tħassib tagħhom għal kwalità tal-ikel li qed jingħata lil uliedhom fl-iskejjel. It-tfal jixirqilhom frottu ħaxix frisk u mhux servizz fl-iskejjel li reġa' ddaħħal blaġla mill-Gvern qabel tintemm mis-sena skolastika. Jingħad fi stqarrija maħruġa mis-Segretarju Ġenerali u kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Puli u l-Membru Parlamentari Ewropew Francis Zamiddimek. L-iskema ta' tqassim tal-frott u l-ħaxix bxejn fl-iskejjel kienet iddaħlet minn Gvern Nazzjonalista sabiex it-tfal jitalmu dwar l-importanza tal-frott u l-ħaxix f'dieta tajba li tkun nutrijenti. Dan fi sforz nazzjonali li tonqos l-obeżità fost it-tfal Maltin u Awċin. Jekk il-frott u l-ħaxix ma jkunx frisk, l-għan edukattiv ta' dan is-servizz jispiċċa fix-xejn. Minħabba noqqasijiet amministrattivi, din l-iskema kienet waqfet għal numru ta' xhur u tellet fuq livell Ewropew anke mill-Membru Parlamentari Ewropew Francis Zamiddimek. Dan permezz ta' mistoqsijiet fil-Parlament Ewropew fejn il-Kummissjoni Ewropea stess ikkonfermat li kien il-Gvern li kien qed ikaxkar saqajh biex l-iskema terġa' tkompli. Il-Partit Nazzjonalista lek jappella biex l-tfal fl-iskejjel jitqasmilhom frott u ħaxix frisk u s-servizz jingħata bl-inqas impatt ambjentali bl-użu tal-inqas ammont ta' plastik possibbli. Din l-iskema tnediet mill-ġdid aktar kmieni dan ix-xahar b'fondi mill-Unjoni Ewropea bis-Segretarju Parlamentari għall-Bidja, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Clint Camilleri li waqt konferenza tal-aħbarijiet iddikjara li saru diversi suġġerimenti u proposti li waslu kemm mill-ġenituri kif ukoll mill-edukaturi. Iżda Camilleri tgiddeb mill-istess ġenituri u edukaturi li kkritikaw id-deċiżjoni li jitqassam frotti li mhux frisk biex jingħata frott ippreparat saħansitra se jiżdied b'mod konsiderevoli l-iskart e kif il-frott se jingħata f'kontenituri tal-plastik waqt li mal-ħalib se jitqasmu wkoll stros tal-plastik. Fil-fatt aktar kmieni din il-ġimgħa Nature Trust Malta innotat bi pjaċir li ħafna skejjel huma kontra tqassim ta' ħalib u frott fl-iskejjel minħabba l-ammont kbir ta' skart li din tiġġenera. Qalet li billi hawn ħafna ekoskejjel dan it-tqassim imur kontra l-prinċipju li l-istess skejjel qed jippruvaw jgħaddu lill-istudenti tagħhom rigward il-ħarsien tal-ambjent.